Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li l-possibilità li tissejjaħ elezzjoni oħra għal-kap hija t-tielet darba taħt it-tmexxija tiegħu bħala kap tal-partit. Delija qal dan f'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista mifnija botti ċari lejn il-fazzjoni li akkosta kollox ma tridux imexxi l-Partit Nazzjonalista. Delija aċċenna għall-isforzi kontinwi tul l-aħħar 3 snin biex qaċtulu rasu minn kap. Sforzi li waslu sabiex kull sajf jissottometti lilu nnifsu quddiem il-kunsilliera jew it-tesserati. F'3 snin daħ tkun it-tielet darba, ġifieri darba fis-sena. Appuntament annwali. L-ewwel darba kien hemm l-elezzjonijiet maqsumin fit-tnejn, kunsilliera u tesserati, t-tieni darba il-konferma wkoll mingħand il-Kunsill Ġenerali. F'intervista ta' aktar minn nofsija Adrian Delija ma waqafx jattakka lil dawk li fl-aħħar ġimgħat sfiduċjawh. F'botta ċara lejn dawk ta' kontrih qal li jitlef biss min jilab biex jirbaħ. Jitlef min? Jilab biss biex jirbaħu. Ftaħor ukoll li jagħti leħen it-tesserati veru u mhux bħal min jagħmel hekk bil-leħen jew bil-kidba biss. Li nagħtu l-leħen lit-tesserati tagħna veru, mhux bil-kelma jew bil-kidba. Huwa kompla jisfida l-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil u qal li jiġri x'jiġri u se jibqa' fil-Partit Nazzjonalista. Is-saħħa jiġri x'jiġri. Adrian Delija ħajkun fil-Partit Nazzjonalista jaħdem iktar minn qatt qabel. Intant f'ġurnata fejn fiha Aġenzija tal-Kreditu oħra internazzjonali DBRS ikkonfermat ir-rating ta' pajjiżna bħala wieħed A-high, Adrian Delija b'mod surreali qal li l-ekonomija ta' pajjiżna sejra lura. L-ekonomija tal-pajjiż sejra lura. Fl-isfond tal-kriżi politika li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija sab il-ħin ukoll li jitkellem fuq l-innu tal-partit u kif ikantaħ. Għandna mdorrin inkantawh. Minn meta konna tfal, il-klim tal-innu flok naqrawh għax hemm il-mużika jiġu waħdu meta tkantaħ. Ktiġi biex tajdu il-klim ma meta tkantaħ jiġu l-klim waħdu.